Paola, inti kont hemmhekk. Jina għajt ma' Fader Tanija meta mort il-mozzjoni u koll sorpriża kbira tal-lejla. Ħallejtna bla kriem. Meta tmur hemmhekk hija xi ħaġa li vera naraw fuq it-television ma taħseb li din joħra jew. Paola, ħanaraw ftit. Lilek ftit sekondi żgħar meta kont hemmhekk, ħanaraw ftit. Xi tħossek meta tara u tiftakar? Għafsa ta' qalb li tkun ħallejthom hemmhekk warajk. Imma almenu l-unika ħaġa li tħallini kwieta sa ċertu punt li jiena għamilt ftit differenza f'ħajjithom. Dawn huma tfal innoċenti, tfal li kieku mhux grazzi għal Fader Tanija u s-sisters hemmhekk qegħdin fit-triq. U jiena kont ngħidilhom intom laki li qegħdin hawn ġew. Għax barra minn dal-orfanatrofju hija estrem ieħor, hija dinja oħra. Tfal fiż-żibel tal-biża'. Tfal fiż-żibel, ġifieri. U l-imħabba li tħassejt hemmhekk qatt ma ħassejtha. Okej, ma rridux intawlu ħafna, imma inti se tadotta wkoll mill-Indja u x'vera. Sinjura Paola se tadotta mill-Indja wkoll hekk il-bambini rid. Mixjin l-hemmhekk. Jekk tittar iktar videos ta' Xarabank, għafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xellug. Tinsiex għamlinna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkum minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellaw video ġdid, għafas subscribe.